Tħabbru żewġ skemi minn fondi nazzjonali sabiex għaqdiet volontarji jiġu mejjuna japplikaw għal proġetti tagħhom taħt il-LIFE Programme. Dan huwa fond ewlieni tal-Unjoni Ewropea li jiffinanzja proġetti li jittrattaw aspetti dwar l-ambjent u l-azzjoni favur il-klima. Dawn l-iskemi li ħarġu joffru assistenza finanzjarja lil laqdiet mhux governattivi li huma interessati jippreżentaw proposti ta' proġetti imsejsa fuq inizjattivi ambjentali. Il-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli qalet li permezz ta' dawn l-iskemi il-Gvern qed ikompli jagħti kull għajnuna possibbli. Irridu aktar għaqdiet ambjentali Maltin li jipparteċipaw b'suċċess fil-LIFE Programme tal-Unjoni Ewropea. Dan huwa programm importanti ħafna fejn ikun qiegħed japprova proġetti li huma primarjament ambjentali u anke fejn jidħol it-tibdil fil-klima. Preżenti wkoll kien hemm is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet li spjega kif l-ewwel skema hija għal dawk li jridu jwettqu proġetti li għandhom x'jaqsmu mal-konservazzjoni tal-ambjent. L-għotja tista' titla' sa 150,000 euro. It-tieni skema hija ta' massimu ta' 5,000 euro għal kull applikazzjoni biex laqdiet volontarji ikunu jistgħu jaqbdu servizzi professjonali ta' kitba ħalli għajnhom iwasslu aħjar l-idejat tagħhom. Huma skemi illi se jgħinu lill-NGOs biex japplikaw għal proġetti ambjentali taħt il-programm. LIFE ukoll mbagħad jingħataw il-kofinanzjament biex iwettqu dak il-proġett illi sa nkunu qegħdin ngħinuhom biex japplikaw għalih. Proġetti importanti immens għax huma proġetti li jolqtu direttament l-ambjent. Fost il-proġetti li saru permezz tal-LIFE Programme hemm it-twaqqif tal-ewwel riserva naturali kostali għall-iżvilupp ta' siti Natura 2000 u anke għall protezzjoni ta' safar selvaġġi.